Il-faċċata ikonika tal-akbar faċilità għall-kura fit-tul tal-anzjani f'San Vincenz de Paul reġgħet ħadet il-ħajja wara xogħol ta' restawr estensiv li sar fuqha matul dawn l-aħħar xhur. Ix-xogħol li sar b'investiment ta' 300,000 euro ġie inawgurat fl-okkażjoni tal-125 sena mitwaqqif ta' din il-faċilità fil-preżenza tal-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona. Ix-xogħol li sar bl-għajnuna tal-Kumitati dwar l-għajnuna soċjali wassal sabiex il-faċċata ngħatat id-dera oriġinali li kellha lura fl-1892. Il-professur Raymond John spjega li din il-binja li preżentament tilqa' fiha mal-1200 resident f'35 sala differenti għandha valur storiku kbir. Meta kellek istituzzjonijiet oħra li ma kinux qed jiffunzjonaw sew, dal-isptar beda jilqa' l-inmates ta' istituzzjonijiet oħrajn. Huwa sptar tal-arkitettura mill-isbaħ, ngħidu l-arkitettura eklettika b'ħafna taħlit. U m'hemmx dubju li bħala spazju, bħala utilità huwa sptar li jaffaxxina. Il-Ministru għas-Sigurtà Soċjali Michael Falzon u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony De Celis tkellmu dwar il-ħidma li qed issir f'San Vincenz de Paul b'risq il-kura u l-ħarsien tal-anzjani. Il-Ministru Falzon semma l-investiment kbir li qed isir biex il-livell ta' għajxien tal-anzjani ikompli jittejjeb. Aħna qed inħarsu lejn titjib immens fil-kwalità tal-servizzi li jingħataw hawnhekk l-anzjani tagħna qegħdin long term care. Illum żgħażagħna l-faċċata ma minn nifakkar li din hija xi ħaġa waħda minn kullana sija. Fost l-oħrajn qed isir xogħol fuq it-tieni blokka tal-kumpless Rużar Briffa fejn qed jiżdiedu 3 swali oħra b'130 sodda, spiża li mistennija tkun madwar 7 miljun euro. Ix-xogħol fuq kċina ġdida beda wkoll filwaqt li qed jitħejja menu tal-ikel ġdid għall-anzjani. Il-Ministru ħabbar ukoll li mistennija jiżdiedu 500 sodda u li se jkun hemm spiżerija ġdida li taqdi l-ħtiġijiet ta' kuljum flimkien ma' sala ġdida għall-anzjani li jbatu mid-dimensja. Is-Segretarju Parlamentari Anthony De Celis qal li fil-passat il-budget għal din ir-residenza kien marbut mal-Isptar Mater Dei b'dan tal-aħħar jieħu l-maġġoranza għas-saluta tal-fondi. Huwa qal li s-separazzjoni ta' dawn għenet biex San Vincenz de Paul tittella fil-livell jixrqilha. Għal perjodu twil ta' snin ma kienx hemm qed isir dak l-investiment neċessarju u meħtieġ u li kienet jinħass matul is-snin. U allura dan l-investiment ta' facelift qawwija u ta' qabża fi kwalità għas-servizzi li qegħdin nofru f'din il-faċilità. L-Arċisqof Emeritus Paolo Cremona taħajr lill-anzjani tal-kontribut siewi li tawltu l-żmien biex pajjiżna seta' jimxi l-qudiem.